L-erba' filgħodu l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista ltaqet mal-President ta' Malta George Vella dan bħala parti minn sensiela tal-laqgħat li l-istess partit qed jagħmel f'eżerċizzju ta' konsultazzjoni wiesa'. F'kummenti ma' dan l-istazzjon id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista il-Peri Daniel Mikallef spjega li fost l-oħrajn mal-President tar-Repubblika ġew diskussi riformi li dan il-Gvern qed jagħmel favur it-tisħiħ tas-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Laqgħa li matula ddiskutejna affarijiet relatati mar-rwol tal-President anka in-view tal-emendi kostituzzjonali li kellna riċentement, iżda b'mod speċifiku wkoll dwar aktar emendi kostituzzjonali, il-proċess ta' riforma kostituzzjonali li dal-pajjiż għandu bżonn u kif ukoll fuq ir-rwol ta' Malta internazzjonalment, ir-relazzjonijiet tagħna Mediterranji, Ewropej, imma anke fuq livell globali ma' pajjiżi oħrajn, ir-rwol ta' Malta anke fil-dinja globalizzata, speċjalment f'ċirkostanzi pjuttost diffiċli li qed ngħixu bħala dinja bħalissa. Fil-laqgħa mal-President ta' Malta George Vella fil-Palazz ta' Sant'Anton ġew diskussi wkoll temi li l-Partit Laburista qed jaħdem fuqhom bħalissa, partikolarment il-fora li fost l-oħrajn tinvolvi l-ambjent, is-soċjetà li timxi l quddiem, għawdex il-kunsilli lokali saħħitna l-ekonomija, l-ugwaljanza u l-futur ta' wliedna. Din il-laqgħa servit ukoll waħda ta' kortesija bħala amministrazzjoni ġdida tal-Partit Laburista.